Natikom l-odwa tajba nsellem li telespettaturi kollha ta' One li semmija ta' One Radio u lilkom kollha li tissegwu din ix-xandira diretta fuq il-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista. Nilqa' miegħi lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Bela. Insellimlek Prim Ministru, nagħtik l-odwa tajba. L-odwa tajba lilek li jen u lil kull min qed isegwina wkoll il-ħadd it-tajjeb lil kulħadd. Għal darbohra reġa' għandna magħna tliet ġurnalisti minn kmamar tal-aħbarijiet differenti li se jkunu qegħdin jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom lill-Prim Ministru. Nilqa' miegħi fl-istudio lil Chris Pereġin mill-Avin Malta, lil Kit Mikallef mit-Times of Malta u lil Claudio Coleiro mill-Orizzont. Nistieden minnu fih lil Chris Pereġin mill-Avin Malta biex jistaqsi l-ewwel mistoqsija tiegħu lill-Prim Ministru. Bonġu lilek u grazzi tal-istedina. Bonġu Chris, nsellimlek. Prim Ministru, f'dawn l-aħħar xhur int ħadd ħafna deċiżjonijiet li setgħu ħallew il-laburisti konfużi jew urtati. Rajna t-tibdil tal-Kummissarju tal-Pulizija, tneħħija tal-Ministru Ġustin Caruana, ir-riżenja tad-Deputat mexxej Chris Cardona u dil-ġimgħa t-tkeċċija ta' Konrad Mizzi. Tista' tieħu l-opportunità llum biex tispjega lis-segwaċi tal-One għaliex dawn id-deċiżjonijiet kienu neċessarji u fl-interess tagħhom. Tista' tieħu l-opportunità wkoll biex tlestihom għal dak li jidher li se jkun inevitabbli t-tkeċċija ta' Joseph Muscat, il-persuna politikament responsabbli għal diversi ħiniżrijiet li ġew mwettqa taħt inkluż l-iskandlu tal-Montenegro. U waqt li tispjega, tista' tgħidilna wkoll li jekk inti tafx min huwa s-sit tal-kumpanija sigrita MacBridge għax skont l-avukat tal-familja Caruana Galizia ilek taf minn Novembru. Ta' min hi MacBridge? Ħalli nibda bl-aħħar domanda l-iktar waħda faċli biex inweġibha Chris. L-ewwel nett nilqak mill-ġdid hawnhekk qed nieħu pjaċiri li qegħdin nitkellmu flimkien anke l-fatt li qegħdin nkunu aħna ta' kull nhar taħat inwiġbu d-domandi mill-medja indipendenti juri kemm verament nemmnu f'demokrazija, fis-saħħa tal-medja, fil-libertà tal-medja, fil-libertà tal-espressjoni u kemm aħna lesti bħala gvern nkunu miftuħin għal kull forma ta' skrutinju. Dwar id-domanda dwar MacBridge, jiena ma nafx min huwa s-sit tagħha u frankament jien ħanitkellem jien dejjem qatt distakkat minn dawn l-affarijiet. Jiena tħalt fil-kariga li ninsab fiha llum fit-13 ta' Jannar. Punt li huwa ċar wieħed, ban li huwa ċar ħafna, illi dan il-pajjiż jitmexxa bl-ogħla livell ta' governanza, fl-istess waqt inżommu l-ekonomija għaddejja b'saħħitha, mhux biss bl-istess ritmu ma iva nkomplu nżidu mar-ritmu ekonomiku. Jiena nemmen illi l-governanza tajba u l-ekonomija huma komplementari għal xulxin. Jiġifieri li inti jkollok pajjiż bażi b'saħħitha ta' governanza tajba. Ma jeskludix li jkollok ekonomija li timxi l qudiem u qed naraw f'dawn l-aħħar 5-6 xhur kemm dan huwa minnu ġifieri minkejja li aħna għaddejna minn 3 xhur ta' diffikultajiet enormi fid-dinja madwar id-dinja kollha fejn qed naraw ekonomiji madwar id-dinja kollha li qed jikkollassaw. Ma rajniex dan f'pajjiżna, qed naraw ir-rata ta' qatt li qiegħda tispara l fuq madwar id-dinja kollha. F'pajjiżna t-tieni ġimgħa konsekuttiva kellna tnaqqis fir-rata tal-qatt għax dawn huma affarijiet illi kważi ħadd ma qed isemmihom. Dan huwa il-ġid li qed jirnexxilna nagħmlu f'pajjiżna u fl-istess waqt nieħdu l-miżuri kollha illi huma meħtieġa dwar governanza tajba. Għaldaqstant mhux biss dwar MacBridge wieġeb jiena, inwieġeb ukoll dwar l-allegazzjonijiet oħrajn li saru dwar il-famuż kabinet ta' Novembru 2019 fejn ingħat f'ċertu sezzjonijiet tal-medja u anke minn persuni oħrajn illi f'ximkien ingħat dwar id-dil tal-Montenegro mu minnu xejn dik neskludija b'mod kategoriku li f'dak il-kabinett issemma dwar il-kwistjoni ta' Montenegro u mhux Montenegro, però mhux hekk biss issa jiena ħares il quddiem ukoll id-deċiżjonijiet li kellhom jittieħdu kif semmejt tajjeb inti. Semmejt sensiela ta' deċiżjonijiet waħda wara waħda li tajjeb illi nfakruhom ukoll illi juru kemm verament jiena kommess illi id-deċiżjonijiet id-diffiċli imma meħtieġa jittieħdu. U għaliex huma meħtieġa li jittieħdu? Jittieħdu ħalli il-Partit Laburista, il-Gvern immexxi il-Gvern Laburista ikompli jissaħħaħ. Fuq kollox imma li nkomplu nsaħħu ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Jiena nieħu gost nara fost oħrajn xi ħaġa li rawha ħafna nies. X'qed jiġi rappurtat fuq politiku li nafu lkoll kemm huwa influenti fil-ċriki tal-Unjoni Ewropea. Filli konna din it-timbrati b'ċertu lenti, b'ċertu ton negattiv, f'daqqa waħda anka il-fora internazzjonali, il-medja internazzjonali qed titkellem mod differenti dwar pajjiżna u jien hekk nieħu pjaċir li filli konna qed niġu kritikati dwar is-saltna tad-dritt f'daqqa waħda qegħdin jgħidu ħarsu ftit lejn Malta x'qiegħed jiġri.
għali tal-Kummissjoni Venezia wkoll. Filli kulħadd bin-negattivizmu li aħna mhux ser nexxilna nkunu konformi mar-rapport tal-Kummissjoni Venezia. F'daqqa waħda jgħidu mhux talli konformi mar-rapport tal-Kummissjoni Venezia, imma fil-mod kif tmexxa dialogu. Ġifieri aħna ma mhux biss implementajna dak li ġi suġġerit mill-Kummissjoni Venezia, imma tħallna fi proċess ta' dialogu magħhom fejn mhux qbadna lock, stock and barrel dak li qalulna huma u blajnieħ bħalli kieku ġi sfurzat fuqna, ma għamilna dialogu għadna aħna l-fema tagħna fuq suġġetti naqblu magħkom, oħrajn ma naqblux u qed nissuġġerixxu mudell differenti, bottom line huwa li wasalna riżultat wieħed li kulħadd qabel dwaru. Issa x'qed jiġri fih dan il-Kummissjoni Ewropea? Il-Kummissjoni qed tħares lejn pajjiżi oħrajn illi hemm domandi dwarhom fuq is-saltna ta' dritt u qed tgħidilhom ħarsu lejn Malta x'qegħdin jagħmlu. Hekk irid naraħ lil pajjiżi jiena u hekk irid immexxih il quddiem ukoll anke fejn jidħol Manival forsi ssaqsuni dwarha wkoll l-istess. Hemm sfidi nilqgħu għalihom, nirbħuhom u naslu fejn irridu naslu wkoll. Saqsejtni li hemm laburisti konfużi u urtati, mhumiex konfużi u urtati. Nifhem li jkun hemm min jagħmel domandi u dawk jiena nħu pjaċir li weġibhom waħda wara waħda, tifhem li l-grassroots tal-partit ikunu tifhimha din hija xi ħaġa naturali ta' persuna li kien jimmilita fil-Partit Laburista u kellha tittieħed deċiżjoni diffiċli dwaru, nifhem li jkun hemm ċertu uġieħ aktar minn konfużjoni, mhux konfużjoni għax kulħadd fehem id-deċiżjoni x'inhija, laqqas urtati, tifhem li jkun hemm ċertu uġieħ. Imma li il-messaġġ huwa wieħed li d-deċiżjonijiet kollha li ttieħdu kienu neċessarji u l-frott tagħhom se nkunu qegħdin naqtawh meta wieħed iħares ftit iżjed il-qudiem isewqol. Nifhem li jkun hemm min ikun min isaqsi dwar id-deċiżjonijiet tiegħi li nassigura huwa li d-deċiżjonijiet kollha li qegħdin jieħdu se jħallu il-frott li huwa meħtieġ. Dwar id-domanda tiegħek dwar Joseph Muscat diġà weġibta darbtejn tliet darbiet nagħmel distinzjoni ċara bejn Konrad Mizzi u Joseph Muscat. Il-distinzjoni diġà spjegajtala fil-waqt li dwar Konrad Mizzi kien hemm mhux l-allegazzjonijiet, kien hemm il-konnessjonijiet dwar mal-Panama Papers u kien hemm ukoll allegazzjonijiet dwar Montenegro. Fil-każ ta' Joseph Muscat m'għandekx dak l-istess xenarju għal daqs nagħmel distinzjoni li hija waħda ċara bejn il-pożizzjoni kif kienet dwar Konrad Mizzi u l-pożizzjoni dwar Joseph Muscat. Nistieden issa lil Kate Mikallef minn The Times of Malta biex jagħmel id-domanda tiegħu. Dr. Bela Bonġu, grazzi tal-istedina. Dwar l-aħħar kommenti jak dwar Dr. Joseph Muscat, ġifieri qed teskludi kategorikament illi Joseph Muscat sakemm ma jitlaqxu ħajkun qed jagħmel it-terminu tal-leġislatura. U forsi tista' tgħidilna li Joseph Muscat qed ikollu trattament differenti. Forsi l-biża' illi bħala ex-Prim Ministru li rebaħ elezzjonijiet b'40,000 vot, allura qed tibża' tneħħih minħabba backlash politiku. U t-tieni fl-isfond ta' da kollu, f'da 6 xhur kellek deċiżjonijiet ta' li ma nafx ma ġarax, naħseb ma kienx hawn Prim Ministru f'6 xhur li wara ftit sigħat li kien fil-kariga kellu jibda jfaċċar riżenji. Teskludi l-possibilità li ssejħ elezzjoni qabel iż-żmien biex inti stess tkun tista' tagħti ċans kemm lilek innifsek tibda paġna ġdida u anke l-pajjiż biex jagħlaq il-kapitlu wara? Jiena ma narax il-ħtieġa. Diġà spjegajta, nerġa' nispjega, jien ma narax il-ħtieġa ta' elezzjoni bikrija biex inkun nista' nibda paġna ġdida. L-paġna ġdida bdejta diġà billi ħadd id-deċiżjonijiet kollha kif semmejt inti sa mill-ewwel ġranet. Id-deċiżjonijiet kollha li kienu meħtieġa ittieħdu. Elezzjoni bikrija tkun soluzzjoni faċli, ma mhux l-aqwa soluzzjoni l-aqwa deċiżjoni għal pajjiż. Ma tkunx l-aqwa deċiżjoni għal pajjiż. Dal-mument il-pajjiż jeħtieġ stabilità. Ħirġin minn mument illi mhux faċli għad-dinja kollha. U għal daqstant jiena nemmen li f'dan il-mument il-pajjiż jeħtieġ illi niffokaw fuq l-ekonomija, illi nħallu n-negozji tagħna illi jaħdmu b'mod tranquill, ma tistax inti tgħid nagħtu inċentivi 900 miljun euro f'inċentivi li tajna fil-recovery package u fl-istess waqt ngħidu lin-nies f'Ottubru ħammorru għall-elezzjoni. Għax tkun qed tgħid inti injettajt 900 miljun ta' fiduċja u fl-istess waqt tkun qed tiġbed it-tapit minn taħt il-saqajn in-negozju u tgħidulhom isma' deħlin f'perjodu ta' xhur ta' inċertezza fir-rana pal-elezzjoni ġenerali. Le, jien ma narax l-ewwel jista' għalija tkun leħfef deċiżjoni li mora l-elezzjoni bikrija. Ir-riżultat ma rridx ngħid x'ħajkun imma naħseb li huwa antiċipat. X'jista' jkun jiena ħares lejn l-interessi tal-pajjiż l-ewwel għal daqstant dik l-elezzjoni kienet tevita r-riżultat tagħha, tevita li milli nieħu deċiżjonijiet skabrużi. Ħdimt bil-kontra. Mhux li mmorru għad-deċiżjoni l-faċli għall-għażla l-faċli, imma li mmorru għad-deċiżjoni li tkun tagħmel sens għall-pajjiż li l-elezzjoni ma tkunx waħda bikrija, imma fl-istess waqt nieħu deċiżjonijiet diffiċli illi hemm bżonn li jittieħdu. U għalhekk nifhem li jkun hemm ċertu daqqiet fuq, imma
huma deċiżjonijiet li huma neċessarji u għaldaqstant wieħed joħodhom biex ikun jista' jiffaċilita il-mod kif il-pajjiż u l-ekonomija tagħna tista' taħdem b'mod tranquill. Ma nibżax nieħu deċiżjonijiet. U rejt li kull meta kien hemm bżonn li nieħu deċiżjonijiet, ħadthom hekk ser jibqa' jsir, id-deċiżjonijiet naturalment ikunu dawk li huma neċessarji u laqqas dawk li jiġu influenzati għax il-medja tgħidlek allura jsir hekk. Meta hemm deċiżjonijiet illi għandhom bżonn jittieħdu għax huma fl-interess tal-pajjiż illi jittieħdu biex nipproteġu l-integrità tal-pajjiż, dawk huma deċiżjonijiet li jittieħdu jibqgħu jittieħdu. Naturalment, deċiżjonijiet li mhumiex xierqa li jittieħdu mhux se jittieħdu għaliex ikollok għajta jew għajta populista li tgħidlek tieħu dawk id-deċiżjonijiet. Għaldaqstant biex iwieġbek għad-domanda tiegħek dwar li saqsejtni dwar Joseph Muscat mhix kwistjoni ta' biża', kwistjoni tal-mod kif jien nara l-affarijiet kif huma llum b'dak li jiena u kulħadd jaf illum. Għaldaqstant jekk id-deċiżjoni tiegħu hijiex se tkun waħda li jibqa' għaddej bħala membru parlamentari sat-terminu tal-leġislatura tibqa' jew le membru parlamentari hija deċiżjoni li joħodha l-individwu għaliex is-siġġu parlamentari huwa tal-membru parlamentari mhuwiex tal-partit, jiġifieri fil-każ ta' Konrad Mizzi aħna stajna nieħdu deċiżjoni limitata, naturalment id-deċiżjoni tiegħu dwar iżomm xi siġġu jew le hija xi ħaġa li jrid joħodha hu. U dalgħodu kien hemm rapportaġġ dwar sakemm Joseph Muscat beħsiebu jew mhux beħsiebu jibqa' bħala membru parlamentari, jiena nista' ngħid id-deċiżjoni llum x'inhi kif weġibt lil Chris diġà, illum jiena m'iniex qed nara ebda inkompatibilità bejn li hu jżomm il-siġġu parlamentari tiegħu bħala wieħed mill-membri parlamentari li jirrappreżentaw lill-Partit Laburista. Nistieden issa lil Claudio Coleiro mill-Orizzont. Bonġu, Prim Ministru, u grazzi tal-istedina għal din l-intervista. Claudio. Minn żmien għal żmien tqum diskussjoni dwar jekk għandu xi tneħħa il-privileġġ parlamentari. Bl-aħħar każ ikun dak li kellna aktar kmieni din il-ġimgħa fejn qamet kwistjoni fil-Parlament dwar dak li qal Jason Azzopardi fil-konfront ta' Joseph Muscat. X'inhu l-ħsieb tiegħek dwar il-privileġġ parlamentari u jekk tħossx li dan għandu jibqa'? U t-tieni mistoqsija tiegħi dwar it-turiżmu. Nhar l-erbgħa li ġej l-ajruport se jerġa' jiftaħ il-bibien tiegħu. Kien hemm min kien xi ftit ċettiku dwar jekk kellu xi ftaħ daqshekk kmieni. X'miżuri se jkun qed jittieħdu f'dan ir-rigward u jekk taħsibx li l-mira tal-gvern li nilħqu is-700,000 turist sa tmiem din is-sena tistax tintlaħaq? Grazzi Claudio. Kwistjoni ta' privileġġ parlamentari ilha fil-narrattiva jew fid-diskussjoni politika kemm ili nsegwi l-politika lokali. Għaliex sfortunatament għal xiex tqum id-diskussjoni għax ikollok min ma jużax din l-odda b'mod tajjeb. Il-privileġġ parlamentari meta użat tajjeb iservi skop tajjeb għaliex qiegħed intenzjonat biex jippreserva dak li huma msejħin bħala l-core functions tal-Parlament tagħna. Ġifieri li l-Parlament il-funzjonijiet kor tiegħu jiġu proteġuti. Imma sfortunatament ikollok sitwazzjonijiet ta' politiċi mhux ħanoqgħod insemmi ismijiet huma magħrufa diġà min huma l-ismijiet li semjew l-ismijiet li konsistentement jabbużaw minn dan il-privileġġ illi mbagħad qajmu d-dibattitu jekk għandux jibqa' jew le. Jiena ngħid li hija għodda tajba illi servit lill-Parlament tagħna fuq kollox iktar milli lill-Parlament lid-demokrazija u lis-saltna tad dritt f'pajjiżna li servit lis-saltna tad dritt b'mod tajjeb imma l-appell tiegħi li nagħmel lil kull membru parlamentari hija regola sempliċi li jiena fil-kappell tiegħi wkoll ta' membru parlamentari dejjem nara li nosserva dan il-privileġġ nużawh bil-qies u nużawh għall-iskop intenzjonat tiegħu. Jiġifieri huwa minnu wkoll li tista' tneħħih. Imma jekk inti se tneħħih jaf ikollok membru parlamentari li ġenwinament jaf ikollu informazzjoni jew suġġett li jrid jiddibatti quddiem il-Parlament li jkun fl-interess nazzjonali li jqabdu se jekk dwar każ partikolari, dwar kwalunkwe suġġett li jista' jkollok inti u minħabba li ma jkollux dak il-privileġġ jaf joqgħodlok pass lura. Għalhekk nappella għall prudenza meta wieħed ikun qed jinvoka dan il-privileġġ u meta wieħed qiegħed jiddibatti u nemmen ukoll li jekk wieħed juża dik il-prudenza m'għandux ikun hemm diffikultajiet f'dan ir-rigward. Rigward it-turiżmu, daqs illum ma qegħdin nirrikonoxxu kemm huwa importanti dan is-settur għal pajjiżna, settur li minimament għandek madwar terz tal-ekonomija tagħna dipendenti fuq b'mod dirett, b'mod indirett
lajta tal-lum jivin nitkellem ma' ħafna sidin ta' ristoranti, iġri jiftaħ l-aeroport, kulħadd qed jagħmel dik id-domanda għaliex l-ammont ta' turizmu intern li jista' jkollna f'pajjiżna minħabba ċokon tal-popolazzjoni tagħna huwa wieħed illi hu pajjiżna għandu madwar 900,000 ftit inqas bħala popolazzjoni, ftit inqas minn 900,000 ruħ, imma jilqa' madwar 3 miljun turist fis-sena biex wieħed jara kemm huwa kruċjali l-influss tat-turisti f'pajjiżna. U għaldaqstant aħna mhux ħaniftħu fl-ewwel ta' Lulju ħaniftħu l-ajruport b'mod ġenerali, imma se jkollok 24 destinazzjoni li se jiftħu fl-ewwel ta' Lulju dawk li skont l-EASA u skont regolamenti oħrajn huma meqjusin bħala l-aktar sejf 15 ta' Lulju wieħed ikompli jiftaħ qed nagħmluha bi prudenza b'miżuri li huma prudenti imma punta tluq it-turizmu huwa meħtieġ li jiġi lejn pajjiżna fl-istess waqt nibqgħu nipproteġu is-saħħa tal-poplu tagħna imma ejja nirrikonoxxu din ir-realtà u ma tantx għandi bżonn nikkonvinċi lin-nies għax kulħadd qed jifhem l-importanza. Turizmu huwa kruċjali għal pajjiżna. Se ngħaddu issa għat-tieni u l-aħħar round ta' mistoqsijiet ifakkarkom li magħna għandna 3 ġurnalisti minn 3 kmamar tal-aħbarijiet differenti li qegħdin jagħmlu d-domandi tagħhom lill-Prim Ministru. Nistieden minnu fih lil Chris Pereġin mill-Avin Malta. Prim Ministru, kif taf inti kważi l-Ministri kollha għal dawn l-aħħar 7 snin użaw flus jew riżorsi pubbliċi biex jippromovu l-Facebook pages individwali tagħhom minflok bnew paġni uffiċjali tal-Ministeri, kif qed jagħmlu issa grazzi għar-rapport tal-Standards Commissioner. Minħabba fekk fl-isfond tal-Manival issa għandna wkoll inkjesta maġisterjali fuq jekk il-membri tal-Kabinett stess wettqu ksur tal-liġi finanzjarju. Illum eluf ta' taxpayers qed jiffirmaw petition biex il-flus li ntefqu jingħataw lura, forsi segwejt il-programm tagħna kaxxaturi. Inti kont, il-mistoqsija tiegħi hija di, inti kont l-avukat tal-Kabinett fi żmien fejn Joseph Muscat kien wieħed Code of Ethics fuq dan is-suġġett li għadna ma rajniex. F'dak iż-żmien ma kien hemm ħadd mill-Ministri jew mill-MPs tal-Labor li saqsewk jekk dak li kienu qed jagħmlu kien aġir aċċettabbli u ma tħossx li fl-ispirtu ta' tnaddif li qed tagħmel fil-gvern għandek ukoll tagħmel audit trasparenti tal-flus li ntefqu matul is-snin u taċċerta li dawn il-flus jingħataw lura u jintefqu b'mod iktar xieraq? Grazzi Chris. Jekk tistaqsini dwar dan is-suġġett jekk qatt tlabt li nagħti parir, ma ntlabx. Però ħalli analizzaw is-suġġett li saqsejtni dwaru u nimxu pass. Għaliex nista' nassikurak li m'għandi ebda diffikultà li nwieġeb dwar kull punt illi inti semmejt. Minn min bdiet l-investigazzjoni dwar dan is-suġġett? Kien hemm ilment illi ġie skattat minn l-Avin Malta, tajjeb illi tagħmlu hekk, kull fejn tħossu li hemm fejn jista' jittejjeb fix-xenarju politiku, il-medja tagħmel tajjeb li tissenjala għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-lan tagħna l-kol kemm aħna hawnhekk m'għandux ikun illi jiġi vantaġġat jew żvantaġġat partit politiku mill-ieħor, le ma li il-livell tal-politika tagħna titla' l fuq u dak huwa rwol kruċjali li għandha l-medja indipendenti li tmexxi dan il-messaġġ b'saħħtu l qudiem illi l-istandards etika ta' governanza tajba tal-mod kif iġibu ruħhom il-politiċi b'mod ġenerali jittella tarġa' il fuq. U għalhekk kien wieħed mill-passi li jagħmel dan il-gvern b'intervent leġislattiv kienet il-ħatra ta' kummissarju għall-istandards fil-ħajja pubblika, ġifieri konna aħna il-gvern li mexxejna l-qoddim liġi illi il-Partit Nazzjonalista li tant jitkellem fuq governanza tajba qatt ma għamilha konna aħna bħala l-partit fil-gvern illi mexxejna din il-liġi l-qoddim, introduċejna din il-liġi, kulħadd kien jaf l-implikazzjonijiet tagħha ġifieri għall-ewwel darba kulħadd kien jaf kull min huwa fil-ħajja politika, fil-ħajja pubblika, kien jaf illi se jkollu assis tiegħu fl-azzjonijiet kollha li inti tkun qed tagħmel fil-ħajja ta' kuljum. Hekk huwa xieraq u hekk sar. Ħtarna wkoll kummissarju illi kulħadd jaf li huwa ex-segretarju parlamentari fi żmien l-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista ħalli żgur ma jkunx hemm ilmenti dwar l-isem jew il-persuna li ġiet maħtura f'dik il-kariga u daħal l-ilment dwar dan il-każ. Kien suġġett illi fil-verità kien xi ħaġa ġdida għal kulħadd għaliex meta daħal dan ir-rapport wieħed irrealizza li kellek din is-sitwazzjoni u bdiet l-investigazzjoni. L-investigazzjoni waslet għal-rapport imma tajjeb illi nissenjalaw. Huwa tajjeb ħafna li nsemmuh dan il-punt illi waqt li għaddejja
l-investigazzjoni mill-kummissarju. Il-kummissarju ma investigax iktar mill-investiga individwi, investiga s-sistema. Kien hemm numru ta' individwi li ġew mistoqsijin, imma għamel analiżi tas-sistema. Aħna bħala gvern ma qegħdniex nistennew ir-rapport, għamilna dak li kien meħtieġ u għamilna alignment tas-sistemi tagħna b'mod li jiġu konformi ma' dak li beda jissuġġerixxi li jsir il-kummissarju fid-dialogu illi kellna miegħu. U tantu hekk il-rapport finali tal-kummissarju fih il-kummissarju jgħid li bil-passi illi ttieħdu jien ninsab sodisfatt u lan li għalih jiena bdejt l-investigazzjoni ġi indirizzat. Dan huwa l-mod kif isiru l-affarijiet, jiġifieri probabbilment għadha tista' tmur int Chris, jew jista' jmur Kit, jew jista' jmur Claudio, jew kwalunkwe persuna oħra tissenjala tgħid f'dan l-aspett tal-ħajja pubblika jien inħoss li hemm nuqqas, il-kummissarju jagħmel l-investigazzjoni tiegħu u jekk jara li hemm lok fejn wieħed ikompli jtejjeb is-sistemi tagħna, naġġustaw u ntejbu. Jekk tgħid li mbagħad il-mod kif dan kien pass li huwa importanti u nemmen li kien hemm lok li wieħed jaġġusta u aġġustajna. Min hemmhekk wieħed imbagħad ħass li kellu jimxi għal l-inkjesta maġisterjali fejn inti llum għandek il-kabinett kollu taħt investigazzjoni dwar dan il-każ minn aspett kriminali, jekk jiena tgħid li jiena pożizzjoni tiegħi se tkun se niddefendi bis-saħħa żgur il-pożizzjoni tiegħi u l-pożizzjoni ta' sħabi għaliex jiena nara li jekk kien hemm titjib. Imma li inti mbagħad tixħed din il-kwistjoni ddaħħalha fis-sitwazzjoni ta' inkjesta maġisterjali jien għandi r-riservi tiegħi hemmhekk dwar il-ġenwinità ta' dan kollu, ta' xemm wara dan kollu, biss però kull fejn hemm xi jiġi rranġat jien se nkun ta' quddiem nett illi nimbotta biex jiġi rranġat fl-istess waqt però dil prassi illi nixħtu il-kabinett f'inkjesta maġisterjali. Jiena diġà din hija it-tieni inkjesta maġisterjali li għaddej minnha. L-ewwel kellna l-inkjesta maġisterjali fejn ġejt akkużat biqtil ta' ma nafx kemm immigranti flimkien mal-brigadier u l-membri oħrajn tal-Forzi Armati. L-istituzzjonijiet jaħdmu għal kulħadd irrispettivament mill-wiċċ. Però kif għamiltu l-avvim Malta, użajtu l-għodda it-tajba. Mort għand il-Kummissarju għall-ħarsin tal-standards u użajtu l-għodda tajba. L-imbat konsistentement aħna qegħdin naraw li naqbdu il-politiċi kollha u nixħtuhom minn inkjesta maġisterjali għal-oħra jien nappella l-prudenza. Fl-aħħar mill-aħħar huwa dritt ta' kulħadd li jista' jeżerċitah, però nappella l-prudenza. Nistieden issa lil Kate Mikallef mit-Times of Malta. Dottora Bella, semmejt il-Kommissjoni Venezia u l-Kummissarju għall-Standards. Daw iż-żewġ entitajiet ġibdulek l-attenzjoni dwar il-pożizzjoni tal-backbenchers. Ma jistax ikollok backbencher illi dan ikun jokkupa kariga ta' xi awtorità jew entità pubblika. Għas sempliċi raġuni jekk inti kollok checks and balances, ma jistax ikun dan iżomm il-gvern ta' skrutinju jekk qiegħed siqlem u siqlaw isu qiegħed fil-kabinett imma mhux. Jiġifieri x'qed tagħmel dwar din la darbattinna li l-Kummissjoni Venezia qed tgħidilna kemm qed nagħmlu tajjeb, sa fejna fin ma jidhirlix li din s'issa l-inqas bdiet tindirizza. U ħaġa oħra forsi m'għandi xejn x'taqsam però napprezzek twiġibni. F'Marzu jew fi Frar jidher li kien hemm l-aħħar inċident tal-kostruzzjoni dak li kien seħħ il-Ħamrun u inti kont għamilt review tal-liġijiet u regolamenti. Ma smajna xejn iktar dwaru. Tista' forsi tgħidilna x'ħareġ u se jkun qed jiġri. Iva, il-rapport li għalqet dwaru l-Kummissjoni Venezia li laqna dwaru flimkien fil-verità għaliex kien eżerċizzju li għamilni holistikament mal-Kummissjoni. Wassal biex saru l-emendi kollha li huma meħtieġa bħala dawk li huma l-aktar kruċjali, ir-rapport tajjeb illi nsemmi li ġi segwit bl-abbozzar tal-liġijiet, ġifieri mhux biss ħarġet l-opinjoni finali tal-Kummissjoni Venezia, imma mbagħad aħna issa lestejna mill-ewwel it-teksts tal-liġijiet illi se jkunu qegħdin jimplementaw fliġi, jibdlu fliġi dak li bilna dwaru, dawk intbagħtu lill-Kummissjoni Venezia biex tikkonferma illi l-emendi jikkonformaw mal-opinjoni li qbilna dwarha, mal-opinjoni finali li qbilna dwarha, immedjatament imbagħad se nkunu qegħdin immexxu biex dawk il-liġijiet jiġu l-abbozzi jiġu ntavolati fil-Parlament u nkunu nistgħu immexxu bil-proċess parlamentari biex eventwalment isiru liġijiet. Dan qed ngħidu biex nuri li maħniex qed norqtu fuq is-suġġett u mexxejna il-qudiem b'ritmu li huwa maġġel ma qadniex ngħidu għax qegħdin waqt Covid ikollna sospensjoni nistrieħu mbagħad naħdmu wara. Le, waqt Covid bqajna għaddejjin u bekk illum għandna dan ir-riżultat inkoraġġanti. Ma jfissirx illi għalaqna l-bidliet kollha, issa wieħed jidħol f'proċess ieħor fejn se jkollok ukoll l-involviment tal-konvenzjoni kostituzzjonali li hija mmexxija mill-President fejn se tibqa' dejja tanalizza aktar bidliet li ġew suġġeriti lilna
il-riżultat finali ta' dan kollu jrid ikun li aħna f'pajjiżna mhux ikollna saltna ta' dritt li tkun tilħaq standards minimi. Sissa diġà rejna li dawk biżnihom sew. Jiena rrid nara li fl-aħħar ta' dan il-proċess pajjiżna jkun mudell ta' kif timxi saltna ta' dritt robusta u ngħidu tlaqna minn punt hawnhekk u spiċċajna in-naħa ta' fejn verament ridna immorru. Dwar rapport illi kont kommissjonajt dwar reviżjoni tal-bidliet fil-regolamenti tal-bini, dan huwa rapport illi l-persuni li kienu nominati minni finalizzaw jinsab għal reviżjoni interna din naraw dak illi ġi suġġerit lilna sabiex imbagħad eventwalment wieħed ikun jista' jara x'bidliet hemm bżonn fil-regolamenti tal-kostruzzjoni. Fl-aħħar mill-aħħar tibqa' l-importanza tibqa' waħda kruċjali li s-settur huwa wieħed meħtieġ għal pajjiżna ma huwa meħtieġ li jaħdem mod responsabbli. Li l-kontratturi, l-iżviluppaturi minn qed jagħmel ix-xogħlijiet irid jibqa' jirresponsabbilizza lilu nnifsu f'qasam ta' regolamentazzjoni. B'saħħitha sabiex dan is-settur tant importanti għal pajjiżna bħal turiżmu bħal setturi oħrajn nibqgħu insaħħuh mhux inkisruh imma nsaħħuh, fl-istess waqt imma nieħdu ħsieb il-ġirien dak kollha li jiġu effettwati meta jkollok żvilupp ġdid u nemmenek li jkollok sistema li tista' taħdem tajjeb u nkomplu noħolqu il-ġid u x-xogħol. Ma ninsewx fl-aħħar mill-aħħar in-nies jinteressom li jkollna governanza tajba, li jinteressom li jkollna rule of law b'saħħtu. Fl-aħħar mill-aħħar in-nies jinteressom imma fil-ħolqien tax-xogħol u tal-ġid għaliex meta fl-aħħar tal-ġimgħa iridu jaraw kif se jkomplu jsostnu l-familji tagħhom. L-ekonomija hija dik li ttella l-kwalità tal-ħajja tal-familji tagħna u aħna hemm impenjati bħala gvern li dan kollu li saqsejtuni dwaru fuq saltna ta' dritt, fuq x'bidliet beħsibna nagħmlu. Mhuwiex an end in itself, imma hija lodda li tista' tieħdok biex tinti tkompli ssaħħaħ il-kwalità tal-ħajja għan-nies tagħna fl-aħħar mill-aħħar ma nintilfux dwar x'inhu l-aktar importanti għan-nies. L-aktar importanti jibqa' li n-nies ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar u għajxin tajjeb għall-familji tagħhom. L-affarijiet l-oħrajn li huma meħtieġa biex stat jiffunzjona b'mod tajjeb, dak irridu nieħdu ħsiebhom aħna, dejjem nagħmel l-istess frażi. L-inkwiet u s-soluzzjoni tal-problemi n-nies iħalluhom għalina, aħna nħallu n-nies igawdu, n-nies jesperjenzaw igawdu mill-ġid illi noħolqu għall-pajjiż mix-xogħol illi jinħoloq u dak huwa fl-aħħar mill-aħħar għaliex dal-gvern huwa gvern ta' suċċess għax inkomplu nkattru l-ġid u noħolqu x-xogħol. Għall-aħħar mistoqsija nistieden lil Claudio Colleiro mill-Orizzont. Prim Ministru, din il-ġimgħa kellna l-ħatra ta' Sur Angelo Gafa bħala l-Kummissar tal-Pulizija l-ġdid. Rajna l-Oppożizzjoni ma tipparteċipax fid-diskussjoni fil-Kumitat Permanenti dwar il-ħatrit pubbliċi biex tkun approvata l-ħatra tiegħu. X'tikkummenta dwar dan in-nuqqas ta' parteċipazzjoni min-naħa tal-Oppożizzjoni u x'taħseb dwar il-futur tal-Korp tal-Pulizija millum il-qudiem? U x'taqtek ukoll tikkummenta fuq il-kwistjoni li għaddejja bħalissa dwar l-Malta u l-Alpa. Jekk intix informat li fil-jiem ġejjin se jkomplu diskussjonijiet bilan li eventwalment jintlaħaq bil bejn iż-żewġ naħat. Grazzi, dwar il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija kont diżappuntat li l-Oppożizzjoni abdikat minn funzjoni tant importanti li tmur quddiem il-Kumitat Parlamentari u tagħmel id-domandi kollha illi kienu meħtieġa li jsiru lill-Kummissarju tal-Pulizija. Kellek sezzjonijiet tal-medja li batulna d-domandi tagħhom. U ħadna minn dawk id-domandi u għamilna d-domandi wkoll żidna d-domandi modellati fuq. Hekk isiru l-affarijiet mhux biss il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija manka l-fatt punt sinifikattiv fil-ħatra ta' Alexandra Mamo biex tmexxi l-Economic Crimes Unit. Dawn huma l-mod kif isiru l-affarijiet. Ġifieri jekk inti kellek persuna li hija serja u idonea biex tmexxi dik il-unit, hekk għandu jsir biex nibagħtu messaġġ ta' serjetà li l-affarijiet verament aħna rridu li jimxu b'serjetà. Funzjoni ta' gvern se tkun li tara li l-korp tal-Pulizija ikollu ir-riżorsi kollha li huma meħtieġa, żgur li l-gvern mhux se jindaħal fil-ħidma tal-korp, il-gvern se jinċentiva lil korp biex jagħmel xogħlu. U dak l-uniku intervent li se jkun hemm minħabba. Il-korp jagħmel xogħlu irrispettivament ma jħares lejn uċuħ din qala Angelo Gafa għamilha b'mod tajjeb ħafna. Naqbel miegħu kompletament u għaldaqstant iva nemmen li l-korp tagħna għandu futur li huwa wieħed b'saħħtu ħafna u nemmen iva li anka għal dak li huwa trust rating nistgħu nħarsu l-qudiem biex it-trust rating tal-pubbliku fil-korp tal-Pulizija ikun ikompli jista' jimxi l-qudiem. Dwar id-domanda tiegħek fejn tolqot l-Ermolta, mhux biss informat imma jien ukoll nipparteċipa b'mod dirett fid-diskussjonijiet illi qegħdin isiru. Forsi tara ftit stramba din illi Prim Ministru jinvolvi ruħu f'diskussjonijiet huwa l-istil tiegħi illi minn Jannar sa issa
ninvolvi ruħi b'mod dirett, mhux biss niġi informat, imma ninvolvi ruħi b'mod dirett f'ħafna mis-suġġetti, f'kemm jista' jkun mis-suġġetti li jkunu ta' interess nazzjonali. Ġifieri jekk issemmi COVID fil-waqt li kell il-Ministru tas-Saħħa li kienet jagħmel biċċa xogħol brillanti, jien regolarment nidħol direttament suġġett l-istess nagħmel dwar Manival, l-istess nagħmel dwar diversi suġġetti oħrajn fejn nippreferi li nkun involut fid-diskussjonijiet, involut ukoll f'din il-parti li tirrigwardja l-Air Malta u l-Alpa. Illum hemm deċiżjoni tal-qorti. Hemm deċiżjoni tal-qorti li hija ċara ħafna dwar il-kwistjoni tar-redundancies, il-kumpanija mhijiex beħsieba li tinjora id-deċiżjoni illi tat il-qorti fuq dan il-punt. Naturalment, il-futur tal-piloti issa huwa f'idejhom stess. Dan huwa punt li għattu qabel ingħatat id-deċiżjoni mill-qorti fejn iddeċidiet favorevolment favur l-Air Malta dwar il-kwistjoni tar-redundancies, illi l-futur tal-piloti kien f'idejhom stess u li jekk huma se jkunu qegħdin jagħmlu talbiet li bihom iġibu lill-kumpanija d-dara mal-ħajt, allura fl-aħħar mill-aħħar ma kien se jservi ta' ġid tal-ħadd. Għal daqstant jien nagħmel dan l-appell il-pożizzjoni tal-kumpanija. Hija ċara mhux se jkun hemm backtracking iktar u iktar issa li hemm deċiżjoni tal-qorti li qed tikkonferma d-deċiżjoni dwar ir-redundancies, għamlet distinzjoni l-qorti bejn id-demotions u redundancies. Imma il-piloti jridu jifmu kif fehmu il-bqija tal-unions l-oħra li jirrappreżentaw id-diversi kategoriji fl-Air Malta. Hemmhekk kellek il-bqija tal-unions l-oħra illi kollha kienu responsabbli. Fehmu l-mument partikolari li fejn kellek settur tal-avjazzjoni mejjet tal 3 xhur fejn ukoll se jkun sakemm wieħed jerġa' jagħmel kickstart ta' dan is-settur, mhix xi ħaġa li se tiġri mill-lum għal-għada u kellek din l-ironija illi l-inqas persuni mħallsin fl-Air Malta kienu l-aktar l għamlu sagrifiċċji, kienu l-aktar li refgħu ir-responsabbiltà tagħhom u qalu li biex niggarantixxu il-futur tal-airline u tax-xogħol tagħna stess. Aħna f'dal mument jeħtieġ nagħmlu sagrifiċċji. Ma jistax imbagħad dak il-kriterju tant importanti il-piloti jgħidu le ġara x'ġara, qisu ma ġratx il-COVID, qisu ma ġarax dak li ġara. U aħna hemm il-ftehim kollettiv, hemm dak u se nibqgħu ninsistu fuq kull dritt li joħroġ minnu. Mhux ħanoqgħod insemmi kondizzjonijiet eżorbitanti li għandhom ma rridx inqajjem dat-dibattitu pubbliku dwar li jekk inti tirtira tieħu 750,000 biex tirtira kmieni mix-xogħol ta' 750,000 euro, hemm ta' diversi punti illi fil-mument wieħed irid iħares lihom b'serjetà. Fl-aħħar mill-aħħar biex niggarantixxu il-vijabilità tal-linja nazzjonali tal-ajru għall-futur. Nista' nassigurak illi it-turiżmu xorta se jiġi lejn Malta b'mezz jew ieħor, it-turiżmu l-ewwel saqsejt ma weġibtekx għad-domanda jekk hux ħanilħu t-targets li għandna prospettati. Ambizzjuż li nilħquhom. B'mod jew ieħor dawk it-targets se nilħquhom. Jien nixtieq illi l-Air Malta tkun parti mis-suċċess ta' pajjiżna fix-xhur li ġejjin, illi ngħidu li settur illi telaq minn zero illum għax illum huwa mejjed is-settur. Irnexxielna qajmuh il fuq. Jekk però se jibqa' jkollna resistenza minn settur ċkejken fl-Air Malta meta wieħed jaraħ fil-kumpless tal-operat sħiħ, allura mbagħad id-deċiżjoni tal-qorti tiġi implementata u wieħed jimxi l-qudiem. Jien ma ħares lura, nħares biss il-qudiem, però d-deċiżjonijiet kollha li huma meħtieġa li jittieħdu, diffiċli kemm huma diffiċli. Jekk ikunu fl-interess nazzjonali se jittieħdu. Grazzi lill ġurnalisti li naqdu magħna llum Prim Ministru nistiednek sabiex tagħmel il-kummenti konklusivi tiegħek. Grazzi li jen, bħal dejjem kien ta' pjaċir għalija li ngħaddi dan il-messaġġ. Il-bażi tal-messaġġ tibqa' dejjem waħda konsistenti. Il-ħolqien tax-xogħol, il-ħolqien tal-ġid, it-tkabbir tal-ekonomija, dan huwa poplu li f'daw l-aħħar 7 snin dara il-ġid. U hekk huwa xieraq, dak huwa li nixtieq jien għall-poplu tagħna, illi nkomplu noħolqu l-ġid, illi nkomplu nagħmlu tajjeb għall-poplu tagħna, governanza tajba, rule of law tajjeb, imma fl-aħħar mill-aħħar lill-livell ta' kwalità ta' ħajja tan-nies tagħna intellawh il fuq. Iva jiena xewqa tiegħi għall-poplu tagħna kollu hija li fil-ġranet li ġejjin, fil-ġimgħat li ġejjin, igawdu l-ħajja, igawdu l-familji, jaħdmu fin-negozji tagħhom, jaħdmu b'mod b'saħħtu ma mbagħad fl-aħħar tal-ġimgħa jkunu jistgħu igawdu il-frott tal-ħidma tagħhom, l-importanza tal-familja, tal-valur tal-familja, dan huwa li jixtiequ n-nies tagħna u l-gvern irid ikun katalista għal dan kollu. Fil-waqt li jżomm lill-pajjiż miexi b'direzzjoni u viżjoni ċara f'dak li huwa sewwa f'valuri li huma b'saħħithom ma fl-aħħar mill-aħħar l-għan prinċipali tagħna jibqa' il-ħolqien tal-ġid kommess li nibqgħu għaddejjin b'ħidma ambizzjuża u li nibqgħu noħolqu nagħmlu l-ġid tan-nies tagħna. Nirringrazzjak. Grazzi lilek, Prim Ministru, grazzi għal darb'oħra lill ġurnalisti li kienu magħna llum, grazzi lilkom kollha li segwejtu din ix-xandira diretta, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb insellmilkom.